Hello, Bib. Illum ħanitkellmu fuq l-Għaġina tas-Sajd jeżistu diversi tipi. Imma din waħda b'wieħed wieħed tikka ferja kollox. Mena kull ma rridu huwa mid gramma tqiq 00 ħaniftehmu 70 gramma taħlita tal-ħut rridu nagħżlu għalhekk qed tilkom todda kollox tixtri tal-pakkett lest u tara li ma jaqbillek hawn tal-muletta u tal-kaħli eċċetra. Aw bis-sarda u bil-ġobon jiġri tara x'jaqbilkom 70 gramma bajda waħda jien hawnhekk għandi tnejn għax dawn huma minn tagħna u ma tiġix u ftit jagħmlu ħżejr alla normalment nuża jisu tnejn, imma kif tkun bajda normali tuża waħda biż-żejjed. Irridu tikka żejt bejn wieħed ieħor minn marfa sa tnejn, ilma kemm hemm bżonn. Għandna bżonn ukoll ftit tewm mitħun, issa jien nistgħu nużaw it-tewm frisk jew tewm trapp tax-xiri. Ġilli użajt il-frisk m'hemm problema xejn, jiġifieri tistgħu tqattgħu irqiq u tħallih. U jien inħobb inżid ukoll naqat ursin. Normalment ikolli l-frisk, imma mhux ħaġa kbira x'nuża kultant naqa' nniexef meta ma nsibx. Jiġifieri jkun naqa' isu flakes. Ok. Issa dil-laġin da tajba għalmin juża irrilu ukoll biex jitfal barra x'tiġi tanti jibsaw u gommuża tipo tiġi sa ġina tal-pizza, il-kelma, li tibqa' mwaħla u ma taqqalax minn xejn. Ħanibdew it-taħlita mena l-ewwel ħaġa hija li nitfgħu l-ingredjenti nnexfin u nħaltuhom. Torsin nitfgħu jien nitfa' fuq għajni jisu li kien hemm imarfa bejn wieħed u ieħor, jiġifieri mhux ħaj kien hemm xi ħaġa. Tehom daqs ieħor, daqs hekk ieħor, jiġifieri daqs kuċċarina żgħira. Inħaltuhom sew. Neħidhom min-nofs. Issa ovvjament hawnhekk iridu nċabsu jdejna, jiġifieri. U dan hawnhekk ħajkellna taħlita qisu jkollna taħlita s-servina ġurnata sew. Ma nissuġġerix tħaltu nef daqqa ħjar waħda waħda ħalli it-taħlita tibqa' omoġenja. Meta tħalla tnejn hemm ċans li ma jkunux ma tiġix sew x'intallata. Issa ħanibda bil-inkisser il-bajda. Nibda ħallat. Ħatibda tiċċampla. Issa ma hemm bżonn nuża jdejja. Sakemm tindu naf fix-ħin issa ngħidilkom għax issa rrid nitfa' żejt. Ħanitfa' l-bajda l-oħra x'kif tindu naw. Ħafna mitqiq għadu ma ċċamplax. Il-bajda tgħin biex twaħħaq l-għaġina tiġi mkollata, tiġi bil-kollha, u biż-żejt jgħin biex l-għaġina tibqa' naqa' waterproof, jiġifieri biex intinżel fl-ilma ma tinħalx mal-li tmiss mal-ilma. Hawnhekk kważi ċċampla kollu. Għandna tfu l-imarfa ftit. Din kull ma toħdilkom għandna 10 minuti kollox l-iktar. Sakemm telessu l-ingredjenti. U ma tkunx inkwit li ħadd xi falsu jew hekk. Mela ħanitfa' marfa jew tnejn issa nara kif tkun. Tinkwedaw x'għax tiġer xotta, din fl-aħħar sekonda ħataraw bidla titrasforma ruha waħda sew. Ħantu għattini waħda, forsi ftit inqas minn imarfa u nimxu mad-daqqa. Ħannadda fl-imarfa
Unitfaw taqtira ilma bil-mod, ma ilma ma rridux inkunu slavaċ miegħu. Għax nitfgħu naqa' żejjed kważi tarraq l-għaġina. Allura aħjar ftit inqas, ktindunaw mill-ewwel kważi jaqdet. Jekk naraw għadha ftit radba tinkwetaw xejn, kemm inżidu naqa' trap mhux it-trap tat-taħlita, għax dak ikun jassorbi ħafna ilma, jgħid xogħlu kważi. Avvolja, ngħidilkom il-verità tinħass diġà tajjeb. Importanti li taġina. U naġnu sew. Jekk tibqa' naqa' stiki, ma jimportax tgħallek. Kull ma tkun trid naqa' żejt. Imma issa ħantija naqa' trap ftit kemm jassorbi naqa' l-ilma żejjed. Għax ovvjament ta' ċensu żatat tfajt naqa' żejt bla m'għandu ngħid. Għalhekk l-ilma tridu toqgħodu taħt kontroll, mhux ħajġri xi ħsara x'ti tfgħu tikka żejda ma jekk tkunu naqa' jdejkom tqal. Tispiċċa l-għaġina tista' tuża bħala għalf biss. Ħanagħti naqa' żejt għax għadha ftit stiki, żejt tikka, issa qed nagħmlu xi dressing tas-Sajd. U narġgħu nagħtu għabra żgħira. Minn dan. Jekk tibqa' tgħallek mhi xejn problema. Kulma nkunu rridu nagħtu iż-żejt. Ovvjament jekk qed inżidu dry powder, ovvjament iż-żejt ħajġi assorbit iktar allura nkunu rridu nagħtu ftit oħra. Ma m'hemmx xejn ta' barra minn hawn. Dan m'hemmx xejn bil-kejbel eżatt. Ma bew wieħed ieħor. Illi ħab nagħmel huwa ftit fuq idi. U daqshekk. Issa nibda naġina ftit. Il-bawli da sew għax ma tarmi xejn. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar l-ingredjenti kollha tużahom. U din kif tħallija tistrieħ imqar sija. Ħadin xi ftit il-wiċċ u tiġi konkos. Jiġifieri tkun tista' tuża' din mill-ewwel jiġifieri knużaw. Taraw. Il-pulling jiġifieri hemm rieda diġà m'għandkomx inkwiet li mhix ħatuża' malli tibda. Imma ovvjament mlaqa nixfa tal-arja ħad neħħilek l-umdita żejda. U tgħinna biex nilliskaw. Ovvjament dejjem nużaw sealed containers biex nistorjawha u nistgħu nagħmluha jew fil-friġġ jew iżomma magħluqa. Container. Ovvjament billi fija żejt dan ħajoffri naqa' protezzjoni ta' preservazzjoni, jiġifieri hu mhux ħadd mur easily. U dik taraw kemm ma tqatax faċilment. Jekk taraw għadha l-qoxra għadha tgħallek ftit żejda, palmettilkom naqa' żejt. U m'għandkom xinkwiet. Iż-żejt jgħin biex il-taħlita ma tibqax tgħallek. U hi tiġi waterproof.
Nispera lo ġobkom dal-video. Jekk iva, tuna thumbs up u please subscribe.